L-istudenti li jixtiequ jkomplu bir-riċerka tagħhom wara d-dottorat se jingħataw l-opportunità ta' boros ta' studju mill-Gvern biex ikomplu bl-istudji tagħhom. Il-Gvern qed jalloka sa massimu ta' 200,000 euro lill-individwi interessati biex f'massimu t'4 snin jagħmlu r-riċerka tagħhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo ddiskriva din l-inizjattiva bħala attentat biex pajjiżna ma jibqax jitlef iċ-ċans li studenti potenzjal qawwi ikomplu javvanzaw f'livell li ħafna f'pajjiżna stess. Stqar li l-Gvern qed jaħdem ukoll biex joħloq atmosfera aktar liberali li tgħin lil kulħadd iħossu milquh f'pajjiżna biex bekk iż-żgħażagħ Maltin ma jħossux il-bżonn li jitilqu barra minn Malta biex ikomplu l-istudji tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg fisser kif din hija l-ewwel darba li pajjiżna qed jalloka fondi mill-Fond Soċjali Ewropew għal dan l-użu. Borg saħaq li kemm il-darba l-proġett ikun ta' suċċess se jiżdiedu il-fondi allokati. Il-Fond Soċjali Ewropew jaħseb għal investiment fil-kapital uman u l-fond huwa ta' 140 miljun. Ovvjament bdejna billi niddedikaw 2 miljuni minn dawn il-fondi bil-possibilità li nkomplu inkabbru kemm il-darba id-domanda tkun qiegħda hemmhekk u ovvjament anke l-proposti jkunu interessanti għall-bord tal-għażla. Is-Segretarju Parlamentari Chris Saġu sostna li minkejja l-progress li sar fil-qasam ta' riċerka u l-innovazzjoni pajjiżna tfadallu biex jilħaq il-livelli ta' pajjiżi Ewropej. Għadan il-għan loqsma ta' studju li għalihom se jingħataw dawn il-fondi huma varji. Dawk interessati jistgħu jissottomettu l-proposti tar-riċerka sa 19 ta' Ġunju.